Aktar minn 40% tas-sidien ta' negozji li kienu intervistati mill-GRTU dwar l-andament ekonomiku matul l-2017 qalu li n-negozju tagħhom is-sena li għaddiet mar aħjar mill-2016. Da fil-waqt li 50% jaħsbu li l-2018 saħansitra se tkun aħjar. F'dan l-istħarriġ ħadu semm 200 sit ta' negozju f'setturi differenti bħal tal-ħwejjeġ, tat-teknoloġija u spiżeriji. Dan f'diversi lokalitajiet fosthom il-Belt Valletta, Taslima, il-Mosta, Raħal Ġdid, il-Ħamrun u Bliturħula u Ċin. Il-maġġoranza tas-sidien li għandhom bejn 36 u 55 sena jimpjegaw bejn 2 u 9 persuni. Il-President tal-GRTU Paula Bela innota kif is-sentiment ekonomiku pożittiv li hawn fil-pajjiż ġie rifless fl-Stħarriġ. L-andament kien qed isejjer tajjeb, ovvjament dik tagħna kienet li ħatkun pożittiva u s-survey dan raġun li kif konna naħsbu aħna bħala GRTU l-andament mar kif konna aħna mixtieqa. Aktar minn nofs in-negozji marru kif stennew fl-2017 u 20% oħra marru saħansitra aħjar. Il-ftit negozji li raw tnaqqis fil-bejħ jemnu li dan seħħ minħabba x-xiri online minn barra mill-pajjiż u żieda fil-kompetizzjoni lokali. Dwar il-perjodu tal-miliet, il-maġġoranza tas-sidien qalu li huma sodisfatti u nutaw kif il-jiem ta' bejn it-18 u 22 ta' Deċembru kienu l-aqwa. F'ħarsa aktar dettaljata lejn l-2018, 36% tas-sidien intervistati jixtiequ jkabbru n-negozju tagħhom matul din is-sena u għal dan iridu jimpjegaw aktar nies. Dan kollu fl-isfond iżda l-akbar sfida tibqa' li m'hemmx nies biżżejjed biex jaħdmu, għalkemm is-Sura Bela semma numru ta' soluzzjonijiet maħsuba biex jgħinu tissolva dil problema. Soluzzjonijiet li fi kliemu il-Gvern qed jismgħu jagħti widen bilan ikun li bħalma qed jiġri kull sena l-2018 ukoll tkun sena li tkompli tisboq l-aspettattivi. L-2018 għandek ukoll li l-belt hija belt kulturali tal-Ewropa, ovvjament il-turizmu li qed jiżdied brati tajbin, dik hija kontribuzzjoni tajba għall-2018.